ħanaddu għall-tieni qari tal-għodu miħud mill-Epistola ta' Pawlu lill-Korintin, l-ewwel Epistola kapitlu 7. Hawnhekk jitkellem dwar il-żwieġ, divorzju u affarijietek. Issa, rigward il-ħwejjex li ktibtuli dwarhom, tajjeb għar-raġel li ma jmissx mara. Imma minħabba l-immoralità ħalli kull wieħed ikollu l-mara tiegħu innifsu u ħalli kull mara ikollha r-raġel tagħha stess. Ħalli r-raġel iwettaq id-dmir konjugali tiegħu lejn martu u l-istess mod ukoll il-mara lejn żewġha. Il-mara ma teżerċitax awtorità fuq il-ġisem tagħha stess, iżda żewġha. U bl-istess mod ukoll ir-raġel ma jeżerċitax awtorità fuq il-ġisem tiegħu stess, iżda martu. Tipprivawx lil xulxin, iċċaħdux lil xulxin mill-rabta sesswali bejn ir-raġel u l-mara. Tipprivawx lil xulxin, jekk hemm il-darba mhux b'kunsens bejnietkom għal żmien limitat. Sabiex tiddedikaw irwieħkom għat-talb u mbagħad erġgħu ersqu flimkien sabiex Satana ma jġarrabkomx minħabba l-inkontinenza tagħkom. Imma dan ngħidu bħala konċessjoni, mhux bħala kmand. Frattant nixtieq li l-bnedmin kollha jkunu saħansitra bħal innifsi. Ġifieri Pawlu kien għażeb meta kiteb, ma kienx miżżewweġ, u qed jgħid li l-istat ċelebi li tibqa' mhux miżżewweġ huwa wkoll tajjeb. Iżda kull wieħed għandu d-don tiegħu stess mingħand Alla, wieħed għad ix-xorta u l-ieħor xorta oħra. Ġifieri hemm min huwa msejjaħ biex iżżewweġ, hemm min huwa msejjaħ biex jibqa' għażeb. Issa liċ-ċelebi dawk li mhux miżżewġa ġifier u lir-romol ngħidilhom tajjeb għalihom li jibqgħu bħali wkoll. Imma jekk mhumiex kapaċi jitrażnu għandhom jiżżewġu għax aħjar tiżżewweġ milli tinħaraq. Imma lil miżżewġin nordnalhom mhux jien iżda s-Sid. Ġifieri kienet xi ħaġa li Sidna Ġesu kien qala waqt il-ministeru tiegħu. Il-mara m'għandix tissepara minn żewġha. Imma jekk infatti tissepara hija kelma li kienu jużaw dak iż-żmien għal divorzju, għandha tibqa' mhix miż-żewġa, imma jekk jew inkella tkun irrikonċiljata ma' żewġha u r-raġel m'għandux jibgħat lil martu kelma oħra għal divorzju meta tibgħat il xi ħadd ġifieri tiddivorzja. Imma lil bqija ngħid jien mhux is-Sid. Ġifieri din hija xi ħaġa li Pawlu ħajgħallimha li jaf li Sidna Ġesu ma kienx għallimha qablu. Jekk xi brother ġifieri, xi ħadd Kristjan, għandu mara miskredenti, mara li ma temminx, u hi taqbel li tagħmar miegħu m'għandux jibgħatha, m'għandux jiddivorzja. U mara li għandha żewġa miskredenti u jaqbel li jagħmel magħha m'għandix tibgħat lil żewġha. Għax ir-raġel il-miskredenti huwa mqaddes permezz ta' martu. U l-mara miskredenti hija imqazza permezz ta' żewġa kredenti, żewġa li jemmen ġifieri, li huwa Kristjan. Għax altrimenti t-tfal tagħkom huma mpuri, immissa huma qaddisin. Imma jekk il-miskredenti jissepara, jiddivorzja ġifieri, jitlaq, ħajissepara. F'każijiet bħal dawn mhux imjassar il-ħu jew l-oħt, imma Alla sejħilna għasliem. Għax kif taf int mara jekk intix se ssalva l-żewġek? Jew kif taf raġel jekk intix se ssalva l-martek? Biss bħalma s-Sid assenja jew ta' lil kull wieħed bħalma Alla sejjaħ lil kull wieħed ħajimxi hekk. U hekk nidderiġi fil-knejjes kollha. Amen. Missi tas-sema, nirringrazzjawk talli anke fil-intriċċi u fil-komplikazzjonijiet u komplessità tal-ħajja umana tagħna inti kellimtna u iva nafu li kellimtna tal-mod u manjera li għandna gwida affidabbli, gwida ċerta biex bekk aħna nfittxu nimxu fid-dawl tal-kmandamenti tiegħek. Aħna nafu li kull min tiordnajtilna huwa l-ġid tagħna fl-aħħar mill-aħħar. U għalhekk nitolbuk mulej biex tatina li kollna qalb sottomessa għal kelma mqazza tiegħek, tħallinix mulej li ninġarru mal-opinjoni pubblika jew ma' ebda fattur ieħor, ma aktarx għatina widnejn li jisimgħu, għatina qalb illi ta' bilħaq tifraħ fil-modija tal-kmandamenti tiegħek. U nitolbuk mulej biex kull wieħed waħda minna kbar u żgħar
sew aħna miż-żewġin jew le, tagħtina illi dak l-erf ħalli nimxu quddiemek irreprensibbli bl-ħtija sabiex ibnek Ġesu jkun ta' bilħa eżaltat u mfaħħar f'ġisimna. U dan tolbuh għall-glorja tiegħu. Amen. Lawa, nasab kull koppja illi tersaq biex tiżżewweġ fit-tama u bil-ħolma illi l-żwieġ tagħhom ħajkun l-aqwa żwieġ possibbli. U forsi jibdek, però mbagħad ovvjament la nafu li għandek mara u raġel li t-tnejn huma midinbin. U minkejja kollox xorta hemm tibda tiżviluppa dik il-tensjoni u żwieġ li darba konna persważi li ħajkun l-aqwa wieħed nibdew naraw li hemm xquq hemm id-difetti fih. U anke l-aħjar familji jistgħu jgħidulna mill-esperjenza tagħhom kemm hija sfida kontinwa, hija sfida minn ġurnata għall-oħra li rridu naħfru lil xulxin u rridu numiljaw ruħna sabiex immantnu u nikkoltivaw dik l-unità fil-familja, dik l-armonija fejn il-preżenza ta' Kristu tkun evidenti. Nafu kemm bil-gburija u s-supervja u nuqqas ta' ndiema u nuqqas ta' maħfra illi suppost nagħtu xulxin iż-żwieġ jibda jikkomplika ruħu u xi wħud miż-żwieġijiet ukoll jitfarku u jisfaxxaw. Mis-soċjetà Alla bnija fuq il-unit taż-żwieġ. Jekk is-soċjetà hija binja, tajjeb, binja hija tikkonsisti minn knaten li huma imqiegħdin flimkien. Tajjeb, jekk teħekantu minnhom id-dar mhux ħataqa', vera? Anke tnejn jew tlieta. Imma meta tibda tilab mal-binja, imbagħad eventwalment il-binja tibda tħoss. Tibda ssir instabbli. U dak li qed jiġri llum il-ġurnata aktar naħseb jiena dal-aħħar snin qegħdin naraw kif il-soċjetà tagħna hija ħafna żwiġijiet li qegħdin jitkissru, is-soċjetà tagħna qed issir aktar u aktar instabbli u aktar perikoluża. Alla li issitwixxa l-żwieġ huwa dak li għandu l-jett li jirregolah iż-żwieġ u jgħidilna kif għandu jitħaddem. Ovvjament hija l-insubordinazzjoni tagħna, il-supervja tagħna li ħafna drabi nagħmlu dak li ifettlilna jew dak li tgħidilna rasna u jidhrilna li ma ħambagħtu ebda konsegwenzi. Ir-realtà turina xorta oħra. Alla li tagħna żwieġ jgħid ċaru tont li l-divorzju jibgħodu mhuwiex soluzzjoni u Ġesu fis-soċjetà li fiha għex fejn kien hemm id-divorzju kien lampanti. Id-divorzju kien jingħata liberament. Ġesu sostna illi ħlif minħabba ż-żena. Infatti jgħid jien ngħidilkom li kull min ikeċċi l-martu jew jiddivorzja l-martu ħlif minħabba ż-żena iġala tagħmel adulterju u kull min jiżżewweġ il dik li hija ddivorzjata jagħmel adulterju. Ġesu jagħti eċċezzjoni waħda hawnhekk fejn jgħallem illi minħabba l-pornea, iż-żena, l-immoralità tista' tkun ta' diversi tipi. Nafu li hemm diversi tipi ta' immoralità. Però fiż-żwieġ l-aktar komuni hija l-adulterju. Il-raġel li ma jibqax jonora il-patt illi huwa għamel ma' martu fil-preżenza tagħha, fil-preżenza tas-soċjetà, ma jibqax jonora dak il-patt u allura hawnhekk Ġesu jgħid illi huwa każ ta' divorzju il għaliex il-żwieġ huwa infatti jgħidlek li t-tnejn isiru laħam wieħed li ovvjament hija referenza għall-għaqda sesswali bejn il-koppja li hemmhekk tintwera
l-aħjar l-għaqda intima bejn il-raġel u l-mara. Però jekk il-parti jew oħra mhumiex qed jonoraw dak il-patt, dak huwa ksur tant serju, tant gravi li Ġesu jgħid illi hemm każ ta' divorzju. Però mill-bqija tal-Iskrittura aħna nafu illi wieħed għandu jipprova jirrikonċilja x'vera. Jekk martek qalbitielek, inti għandek tipprova tirbaħ lura. Inti għandek tipprova tirrikonċilja, taħfrilha u terġgħu tibnu flimkien relazzjoni tajba flimkien. Hekk għamel Ħosea għalkemm kien jaf li martu Gomer kienet qiegħda taqlibielu, prattikament kienet minn mara miż-żewġa saret prostituta tmur ma' kulħadd. Tifhem? Ħosea bimħabba li ma taqtax jiesa baqa' jittama sakemm iva mbagħad saba mormija fis-suq tal-ilsira u minn hemmhekk xtra. U għal inti ħadkun tiegħi għal dejjem. Xtra lura. Ġifieri m'għandniex naqtaw qalbna meta ħanidu jibda jberraq, meta l-żwieġ tagħna jibda jsir instabbli, dejjem hemm tama. Però meta imbagħad kull tentattiv, kull tentattiv raġonevoli jkun falla, jekk għandek ir-raġel li dana sar adulteru, jew sar żieni b'kwalunkwe mod, tajjeb, u l-marra ma jitxaf biha, Ġesu jgħid hemmhekk li hija eċċezzjoni li wieħed jista' japplika d-divorzju mingħajr ma jkun jidneb, mingħajr ma jkun qed jikser il-liġi tagħna. Il-parti innoċenti allura tista' tiddivorzja meta m'hemmx rieda tajba mill-parti l-oħra, il-mara tiegħu ma tixtaf iżjed, allura hemmhekk jista' jingħata d-divorzju. Għaliex qegħdin ngħidu hekk għaliex il-żwieġ huwa patt bilaterali. Għandek naħa oħra li volontarjament minn rajhom jersqu flimkien biex ikunu ta' xulxin. Mela, meta għandek iż-żena li hija persistenti, allura hemmhekk dak il-patt prattikament spiċċa m'għadux qed jiġi onorat. Żwieġ huwa patt bilaterali li jirriżulta fejxien ta' ħalfa reċiproka. Jien naħlef li ħankun fidil miegħek, int taħlif li ħadkun fidil lejja. U għalhekk naraw kemm hija raġonevoli din l-eċċezzjoni ta' Sidna Ġesu. Fejn jgħid li jekk hemm żena persistenti, allura iż-żwieġ prattikament fuq il-karta jkun għadu żwieġ, però prattikament ikun spiċċa. U għalhekk hemm każ hemmhekk ta' divorzju. Dal-każ allura l-parti innoċenti mhix marbuta għal ħalfa tagħha la darba l-parti l-oħra tkun diġà abbandunat il-parti tagħha x'vera. M'hemmx tama raġonevoli ta' rikonċiljazzjoni. Issa hemm raġuni oħra, raġuni biblika oħra għal divorzju leċitu. Divorzju li jekk wieħed jiddivorzja b'dan il-mod ma jkunx qiegħed mitneb. Għadna kif rajna mill-littra ta' Pawlu l-Korintin fejn jagħti l-każ fejn għandek ħanejdu Kristjan, tajjeb, illi ħanajdu li dil-koppja iż-żewġu meta kien għadhom it-tnejn mhumiex Kristjani, tajjeb. Imbagħad ir-raġel ngħidu aħna matul iż-żwieġ jikkonverti u jsir Kristjan. U martu tiddejjaq da b'dil ħaġa u tgħidlu jiena ma nafikx hekk, jiena ma ħadtikx hekk, qed niddejjaq u finalment titlaq. Finalment anke tabbanduna, forsi anke letteralment titlaq mid-dar. Pawlu hemmhekk jgħidilna illi f'dak il-każ il-raġel mhuwiex marbut, mhuwiex imjassar. Għax Alla sejħilna slim. Għaliex? Wieħed jista' jipprova li jekk martek telqitek, abbandunatek, tajjeb, maħabba l-fidi tiegħek. U telqet. Inti tista' tipprova u kważi anke tħossok ħati illi ara xi ġrali. Frattan Pawlu hawnhekk jgħallimna illi il-ħu jew l-oħt m'għandhomx
m'għandhomx iħossuhom ħatja. Vers 15 jgħidilna jekk il-miskredenti jissepara jitlaq, ħajsepara. F'każijiet bħal dawn mhux imjassar il-ħu jew l-oħt, għax Alla sejħilna għaslim. Għax kif taf int mara jekk inti se salva l-żewġek, jew kif taf int raġel jekk inti se salva l-martek, forsi bit-tentattivi kontinwi tiegħek biex iġġibha lura, biex tikkonvinċija, biex terġa' lura għaż-żwieġ tiegħek. U hi xorta waħda ma trix taf. Kif taf inti se tirbaħ lura għaż-żwieġ tiegħek? Allura hemmhekk almenu il-pożizzjoni klassika protestanta naraw li hemm każ ukoll ta' divorzju. Għaliex jekk martek letteralment abbandunatek telqitek. Tajjeb, formalment għal darbor inti għadek miżżewweġ, qudiem il-gvern tidher bħal miżżewweġ, però ebda parti qed twettaq id-dmirijiet tagħha bħala persuna miżżewġa, mhux vera. Għaliex irridu niftakru, dan għadni l-ġimgħa l-oħra, illi ż-żwieġ huwa patt fejn raġel iwiegħed il-martu viċeversa illi jipprovdu kumpanija intima lil xulxin tul ħajthom kollha. Però jekk parti minnhom tajjeb b'istinazzjoni ta' rasa u Ġesu jgħid għalhekk isir divorzju. Minħabba l-ebbusija tar-ras, meta hemm persistenza fid-dnub. Minħabba dik il-ħaġa, il-mara titlaq, ovvjament iż-żwieġ m'għadux qiegħed jiffunzjona. Prattikament m'għadux eżistenti. Da bħal meta tibqa' is-saqqi pjanta meta taf illi l-weraq kollha waqgħu it-zokk prattikament niexef ħatibqa' saqqija għax minn għalik għadha ħajja jew tittamel hija però prattikament hija mejta. Allura dawn huma żewġ raġunijiet bibliċi fejn wieħed jista' japplika d-divorzju mingħajr ma jkun jitnef. Fejn hemm każ persistenti ta' żena minn parti waħda tal-fiżwieġ u fejn għandek abbandun ta' parti jew oħra. Ovvjament il-parti li titlaq hija persuna li ma tkunx temmen, ma tkunx Kristjana, u il-Kristjan li għandu martu abbandonatu f'dak il-każ jista' jiddivorzja mingħajr ma jkun qiegħed jikser il-liġi tagħna. Dawn huma żewġ każijiet li aħna inisuhom bħala raġunijiet validi għad-divorzju. Issa matul il-ġrajja tal-Knisja, matul għanidu hekk 20 seklu, tajjeb ħafna li fil-Knisja ħadu pożizzjoni jew iżjed stretta minn hekk, tant estremista li jgħidulek għal ebda raġuni mi valida għad-divorzju. Tajjeb, fil-Medjuevu, fil-Knisja Kattolika, dik kienet il-pożizzjoni uffiċjali. Illi ebda raġuni għala wieħed jista' jiddivorzja. Fl-estrem li ieħor, anke llum il-ġurnata naraw li ħafna huma aktar liberali. Jagħtu raġunijiet oħrajn apparti minn dawn it-tnejn għal-divorzju. Ovvjament nafu kif l-infidili, nies li m'għandhom ebda rispett lejn l-Iskrittura mqazza, irresqu raġunijiet oħra għad-divorzju, bħal huma l-brutalità domestika fejn għandek illi raġel pereżempju qed jaħqar il-martu, vera? Traskuraġni ta' parti waħda, forsi tant huwa traskurat u responsabbli jagħtuha bħala raġuni għal divorzju. Illum sar popolari il-bidla fl-orjentazzjoni sesswali. Tajjeb għax inti raġel u tibda taħseb li inti mara u allura hemmhekk dak huwa każ għad-divorzju. Dejjem dan kif jaħsbu l-esperti moderni. Każ ieħor għal divorzju jgħidulek li huwa l-impotenza sesswali jew il-jasar għad-droga, da sar drogat. Tajjeb, bl-alkohol jew xi vizzju ieħor. Fejn hemm proġinerija jew mart fiżiku fit-tul, inkapaċità, mart mentali u nibqgħu nsemmu. Illi jekk nużaw moħħna u r-raġuni tagħna ngħidu kosu vera. Għaliex m'għandux ikun hekk? Għaliex m'għandux ikun hekk? Però rridu mmorru lura għal dikjarazzjoni tal-Alla li Alla jobgħod id-divorzju.
U fejn aħna naħsbuh bħala soluzzjoni, tifhem, naħseb jiena hija aktar tfarfir ta' responsabilità li aħna nfusna nkunu tħallna għalija meta żewwiġna. Jiġifieri, iż-żwieġ qatt mhuwiex għan-nies immaturi. Iż-żwieġ mhuwiex għal dak il-persuna li jidħol fiż-żwieġ biex jakkwista. Ħadd tidħol fiż-żwieġ biex tagħti, biex tħobb. U tħobb tfisser ħassir vulnerabbli, ħassir għaddej ta' ħaddieħor. Dak huwa l-mentalità korretta għaż-żwieġ. Anke ġieli tissemma ħafna m'għadhomx kompatibbli. L-inkompatibilità hija m'għadhomx jiftehmu bejniethom, inkollu jitlewmu, inkollu jiġġieldu, allura x'memx tagħmel? Iddivorzja. Le, aktarx tagħlem ikkomunika u tagħlem irrispetta l-opinjoni u l-fehma ta' ħaddieħor. Vera? Ġifi soluzzjonijiet hemm, ħafna drabi aħna rridu the easy way out. Però dik mhix soluzzjoni. Il-żwieġ huwa sagru wisq biex aħna nilagħbu bih u nieħdu d-deċiżjonijiet aħna minn nfusna. Pereżempju, fejn hemm swat jew vjolenza domestika, tajjeb il-mara qed tiġi msawda. Anke nisimgħu lir-riġiel huma msawda fiż-żwieġ minn kollox issib. Tajjeb? Jew forsi fejn hemm traskuraġni tal-ulied. Il-parti innoċenti tista' tieħu passi. Tieħu passi jekk pereżempju r-raġel tisawwata tista' jekk huwa każ daqshekk ikraħ tista' tmur toqgħod taħt saqaf ieħor temporanjament sakemm issib l-għajnuna mingħand ħaddieħor. Issa l-għajnuna tista' tkun anke ġeneralment mill-qraba tagħha jew minn nies li jixtiequ jgħinuha. Però anke jekk tidħol pulizija, jekk tidħol il-liġi tal-pajjiż. Tajjeb, aħna ma nix qegħdin ngħidu li l-mara qed tissawwat u tibqa' taħt dak is-saqaf, ovvjament li le. Però il-ħaġa se tkun tant gravi li tgħid daqshekk u tirreżenja u ċċedi. Frattant nistgħu bit-tama tagħna falla li l-affarijiet jgħaddu l-qudiem u jirranġaw. Ekku, il-problemi domestiċi, problemi fid-dar se jkunu seri u anke gravi, però fihom infushom ma jeqirdux il-patt ta' żwieġ. Nistgħu ngħidu li l-koppja tant traskurat, tant marret lura, tajjeb illi kultant tgħid m'hemmx tama. Imma Alla irridna nkunu nies li nżommu l-patt. Alla jżommu l-patt tiegħu vera u ma jiksrux. Waħda mix-xiljiet ta' Alla, waħda mill-akkużi serji ta' Alla lejna l-bnedmin hija li aħna niksru l-patt. U jekk hemm patt li huwa sagru fil-ħajja umana hija meta tammit. Meta tammit inti tħalt f'patt ma' Alla li tkun leali lejh, isservih u tħobbu. Patt ieħor sagru huwa meta inti tagħti kelma lil martek jew il żewġek skont il-każ illi tibqa' fidili jew fidila lejh tul għomrok kollu. Però aħna ħafna drabi moralment għażenin u nħobbu nikkopjaw il-ħażen ta' ħaddieħor. Il-miż-żewġ għandhom jittamaw illi la darba jintrabtu biż-żwieġ il-mulej kapaċi isostnihom, kapaċi jgħinhom. Però kemm aħna umli, kemm qegħdin nfittxu l-għajnuna mingħand Alla biex attwalment l-affarijiet jitranġaw u jgħaddu l-qudiem. Issa, id-divorzju meta jingħata, tajjeb, jagħti l-jett lill-persuna divorzjata li terġa' tiżżewweġ? Mhux awtomatikament ħanejdu hekk, mhux awtomatikament. Il-parti li issa hija divorzjata però hija innoċenti fis-sens li ħanġibu l-każ
l-eċċezzjoni taż-żena, tajjeb, jekk għandek il-mara illi qalbitha lir-raġel u da għamel minn kollox biex ġibar però xorta waħda baqada u dana id-divorzja, tajjeb, u jista' jerġa' jiżżewweġ. Għaliex il-divorzju ma kienx ħtija tiegħu. Però il-mara illi id-divorzjat minħabba d-dnub persistenti tagħha m'għandix id-dritt illi terġa' tiżżewweġ. Fir-realtà ħafna jerġgħu jiżżewġu, però ma jfissirx b'daqshekk illi għax jagħmlu hekk allura għandhom l-approvazzjoni jew il-barka ta' Alla fuq dak iż-żwieġ tagħhom. Fejn il-divorzju u bil-kelma divorzju qegħdin ngħidu li ż-żwieġ huwa mitmum. Darba kien hemm żwieġ, kien żwieġ validu, però dak iż-żwieġ issa spiċċa u m'għadux jeżisti iżjed. Dak huwa d-divorzju tajjeb. Però l-Bibbja hemmhekk tassumi illi jista' jkun hemm it-tieni żwieġ għal parti innoċenti. U jkun ikkonsidrat bħala żwieġ. Jekk imorru lura għal pass li qrajna il-ħadd li għadda fit-Deuteronomju 24 fejn jgħid illi għandek raġel illi d-divorzja lil martu, tajjeb, tal-karta tad-divorzju tajjela fida u jibgħatha l barra minn daru. U wara li tkun telqet mid-dar tista' tmur u tkun il-mara ta' raġel ieħor. Jiġifieri tkun il-wife. Il-wife ta' raġel ieħor. Ġifieri hemmhekk anke Mose qiegħed juri illi dak it-tieni żwieġ huwa żwieġ validu. Tajjeb? Il-persuna miż-żewġa tista' wkoll terġa' tiżżewweġ skont ir-rieda tagħha meta tkun romlot. Dana m'hemmx naħseb jiena kwistjoni fuq hekk, għalkemm kien hemm żminijiet matul l-istorja tal-Knisja fejn anke t-tieni żwieġ fejn għandek mara li saret armla għax żewġa miet, tajjeb, it-tieni żwieġ kien skuraġġit immensament. Anke kienu jgħidu li dak huwa adulterju. Illi ovvjament mhix il-pożizzjoni biblika. Aħna naħseb Pawlu jitkellem ċar biżżejjed fejn fil-Rumani 7 vers 3 jgħidilna għalhekk mela jekk waqt li għadu ħaj żewġa tiżżewweġ raġel ieħor tissejjaħ adultera u din nifhmuha. Imma jekk imut żewġa hija meħlusa minn dik il-liġi. Ġifieri m'għadix il-liġi ta' żwieġ u adulterju m'għadix tapplika għalija. U ma tkunx adultera jekk tiżżewweġ raġel ieħor. U aktar minn hekk l-istess Apostlu Pawlu jgħallem illi mara jew raġel Kristjan għandu jiżżewweġ Kristjan jew Kristjana bħalu. Jiżżewweġ fil-mulej. Għaliex? Għaliex fejn inti għandek wieħed li huwa fidil, ħajżewġ mara infidila, qegħdin jaċċettaw fuqhom madmat li mhuwiex indaqs. Il-filosofija ta' ħajjithom hija tant differenti. Wieħed qed iservi lis-sultan ta' Slaten u l-ieħor huwa marbut mad-dinja. U għalhekk Alla jagħtina dan il-parametru li Kristjan għandu jiżżewweġ mara Kristjana. Fejn jgħallemek l-Apostlu Pawlu fil-Korintin kapitlu 7 vers 39. Il-mara hi marbuta bil-liġi kemm idum ħaj żewġa. Mek żewġa jmut hi maħlula u tista' tiżżewweġ lil min triti biss fil-mulej. Biss fil-mulej ġifieri it-tnejn ikunu konvertiti u jservu lil mulej. Imma kif nifhem jien tkun aħjar, tkun aktar ħina tibqa' kif inhi. U jien naħseb ukoll li għandi l-ispirtu tagħna. Pawlu qed jgħid li jekk tibqa' ma tiżżewweġ tkun aktar ħinja. Għaliex iż-żwieġ dejjem għandu responsabbiltà enormi. U kif dejjem tul l-Iskrittura iż-żwieġ huwa għal min jaf iħobb. Għal min jaf iħobb. U lest li ċedi d-drittijiet tiegħu biex javvanza lil ħadd ieħor sekk hija martu jew ukoll uliedu. Irrid nikkonkludi billi nagħmel ftit osservazzjonijiet. L-ewwel nett għalina li aħna miż-żewġa rridu nassu żwieġ tagħna.
Rridu naqsuh bejra b'attenzjoni il għaliex kapaċi tidħol dak l-ispirtu ta' bruda, dak l-ispirtu ta' indifferenza, tibda tirraġuna fik innifsek u għandhom nipprova, għandhom ngħidilha, vera, u tibda tidħol dik id-depressjoni fil-qalb li mhux ħanibqa' nipprova. U allura tkun qed tgħix taħt l-istess saqaf ma' żewġek, però m'hemmx spiritu ta' żwieġ. M'hemmx kumpanija flimkien, m'hemmx komunjoni flimkien. Għalhekk il-Bibja tgħidilna kemm għandna bżonn illi naqsu żwieġ tagħna. Litra l-Ebrej tgħidilna ftakru ħajkun imweġġaħ iż-żwieġ f'kollox u s-sodda ta' żwieġ ħatkun bla teba' imma li jagħmel ħaq miż-żinja u mill-adulteri. Kemm ir-raġel kif ukoll mara miż-żewġ għandu jagħmlu minn kollox biex ma jagħtu ebda opportunità, ebda ħajra lil marthom illi tfittex sodisfazzjon band oħra. Importanti ħafna. Ħatkun is-sodda ta' żwieġ mingħajr teba'. Għaliex? Għax Alla jagħmel ġudizzju miż-żienja. Il-żena, l-immoralità li hija tant reklamata bħala ħajja glomaruża, ħajja ta' Hollywood, ħajja fejn ġiblek gost u pjaċir, Alla jiġġudika lill-immorali. Alla jridu ngħixu fis-safa li nkunu kapaċi nikkontrollaw il-reċipjent ta' nfusna lil ġisimna tajjeb għall-unur tiegħu. U allura rridu nitolbu kontinwament għal xulxin, jien għal Marti għalija, jien għal uliedi, sabiex il-barka t'Alla ma tonqosx fuq il-żwieġ tagħna. Meta inti ġenwinament titlob għal raġel tiegħek forsi mhux jifhmek, jew qed jitraskurak, itlob b'umiltà għalih, itlob ġenwinament għalih. Meta titlob ġenwinament l-attitudni tiegħek tinbidel lejh. Tinbidel lejh. It-tieni ħaġa. Irridu nżommu l-istandard bibliku. Is-soċjetà ta' madwarna tgħid mod u il-pożizzjoni biblika hija stretta. Infatti meta aktar tard fil-Vanġelu ta' Mattew nerġgħu naraw lill-Fariżej jistaqsu lil Ġesu dwar id-divorzju, tajjeb, mbagħad Ġesu baqa' jgħallem anke lid-dixxipli tiegħu dwar id-divorzju. Mir-risposta li tom Ġesu li hemm din l-eċċezzjoni taż-żena qalu mulej ma jaqblinniex li nkunu miż-żewġa. Hija pożizzjoni tista' tidher stretta, però hija pożizzjoni li tonora lil Alla għax tweġġaħ il-għan tiegħu għaż-żwieġ mill-bidunett. Alla ma jinbidilx. Aħna bnedmin li ġejjin mill-ġenituri tagħna għadna bnedmin bħalhom. Mela, jridu nżommu l-istandard bibliku, ma rridux nkunu aktar stretti mill-pożizzjoni biblika u lanqas aktar laxki. U t-tielet u l-ħar punt huwa dan. Irridu nkunu simpatetiċi ma' dawk li qegħdin isofru minħabba relazzjoni miksura. Minħabba forsi għaddejjin minn perjodu ta' divorzju fil-qorti u hekk ma nkunux ħfief biex niġġudikaw. Għax kieku ma kienx il-grazzja t'Alla li żammitna u mantnietna fi żwieġ solidu, aħna konna nkunu bħalhom. Tisma' stejjer, sa jumejn ilu kont nitkellem ma' kollega tiegħi, stejjer taqsim il-qalb. Taqsim il-qalb illi anke annullament, fuq l-annullament nitkellmu l-ġimgħa d-dieħla Alla jrid. Wara sentejn tlieta, immaġinaw. Wara sentejn tlieta. Illi tajt mulej kemm int ħanin miegħi illi żammejtni. Vera? Illi ma rridu nkunu onestament simpatetiċi ma' dan nies. Għaliex ir-relazzjoni ta' bejnietna huma teneri, huma delikati u peress li aħna ejjew nammettuha gburin fina nfusna. Ħafna drabi
għanħabna websu rasna, hekk illi il-ħaġa tibda sejra mill-ħażin għall-agħar kważi mingħajr ma tinduna. Sakemm tinqabad dik ix-xibka illi minnha mbagħad ma tkunx tista' tinqala'. L-aħwa ejjew nżommu dan l-istandard qudiemna. U nħarsu madwarna u naraw fejn nies li qegħdin isofru itolbu għalihom u meta tagħtuhom parir taqgħux għall-istandard tad-dinja. Tagħtuhomx parir minn raskom imma uruhom il-santità taż-żwieġ u illi Alla anke jekk tisejħilhom issa li jgħixu mingħajr mara jew mingħajr raġel, Alla kapaċi wkoll jagħtihom id-don tar-rażna fuqhom infushom tal-awtokontroll.